Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ara, tiftakruh dan il-boots? Dan il-boots tassew speċjali għax inkun nista' nużah waqt il-maltemp. Tiftakru meta semmejna dawk il-materjali li minnhom ma jgħaddix l-ilma? Dan il-boots huwa magħmul minn materjal apposta biex meta tagħmel ix-xita saqajja jibqgħu sħan u nixfin. L-istaġuni tal-ħarifa u x-xitwa iġibu magħhom il-maltemp, ix-xita, ir-riħ u r-ragħad. Inkun qed nistenna l-ġranet meta s-sema timtela kollha sħab gris u l-ajru jibda jiswied biex meta tagħmel ix-xita inkun nista' mmur naqbes u naffeċ fl-għadajjar. Aħ x'gost, inti għandek xi boots tax-xita? L-llum ġurnata sabiħa lil Żiżi u sħabha insibuhom jilagħbu quddiem ir-razzett. F'daqqa waħda jibda tila sħab gris ħafna. X'biċċa din? Qed iqum ir-riħ ukoll. Ara daqsxejn xi tajjar tal-weraq. Il-aħwar sajjetta faqqet kif qaleb it-temp f'daqqa waħda u qabdet ix-xita issa wkoll. Aħjar taraw fejn se tistkennu Żiżi. Tetu fejnu? Tgħidlix li għadu qed jistaħbaq qalb benux. Tetu qed jgħid lil Żiżi u sħabha li tgħid x'kemm beża kif sema s-sajjetta tfaqqa. U żgur, anka jien inħsad tafux. Żiżi qed tgħidlu li m'għandux għalfejn jibża, la mill-beraq u qas mis-sajjetti. Tetu qed jgħidilha li jaħseb li d-dinja kollha hekk se tibqa' bix-xita nieżla l-ħin kollu. Imma Żiżi tkun pronta u tgħidlu li x-xita bżonn juża ħafna biex jissaqqa l-frott u l-ħaxix u li l-maltemp jiġi u jmur u ma jibqax għal dejjem. Issa, la darba tiqa' fix-xita ikunu jistgħu joħorġu jkomplu jilagħbu. Fil-pront, kika tiġbdilhom l-attenzjoni li x-xita jidher li battiet. Anzi, ix-xita donna waqfet għal kollox. U wara x'hawn, x'daqsxejn ta' qawsalla ħarġet. Ix-xemx u x-xita. Kontu tafu li mingħajr xemx ma jkunx hemm xita? Interessanti hux. Meta r-raġġi tax-xemx isaħħnu l-ibħra u l-għadajjar, tarżar tal-ilma jibdew telgħin il-fuq fis-sema. Dawn tant ikunu żgħar li aħna ħafna drabi lanqas biss narawhom. Imbagħad dawn jibdew jirsqu viċin ta' xulxin sakemm tifforma sħabha. Sħabha qisha bħal tajjara fis-sema. Il-qtar fi sħab jibqa' jiżdied u jikber ftit ftit. Sama fl-aħħar tant ikunu tqal li tispiċċa tagħmel ix-xita. Bix-xita mbagħad jerġgħu jimtlew l-ibħra u l-għadajjar u l-proċess jerġa' jirrepeti ruħu. Il-bdiewa jieħdu gost ħafna bix-xita għax mingħajr xita la l-frott u lanqas il-ħaxix ma jikber. Tafu x'inħobb nagħmel meta jkun il-maltemp u jkollu noqgħod ġewwa? Inħobb nibni xi vapur tal-karti. U mbagħad meta tagħmel ix-xita nilbes il-boots, noħroġ barra u mmur nfittex xi jadira fl-ilma. Nitlaq il-vapur tal-karti u nħallih jisalpa fuċ l-ilma. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.